Inselmilkom. Illum il-ħamis 26 ta' Mejju nilqakom għall-Qudiesa Rożarju mill-Knisja tas-Seminarju tal-Arċisqof tal-Virtu u se jmexxi l-Qudiesa Dunmar Kellul, is-Surmast tal-Iskola tas-Seminarju. Jieħdu sehem waqt il-Qudiesa tal-lum studenti ta' 8 sena li jattendu l-Iskola tas-Seminarju u l-edukaturi tagħhom. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla il-Missier u l-aqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Għal darb'oħra nerġgħu nilqawkom fil-kappella tas-Seminarju magħna llum hawn l-istudenti ta' 8 sena tal-Iskola Minuri tas-Seminarju. Il-Knisja llum qiegħda tagħmel it-tifkira ta' San Filippu Neri, Assis f'Ruma, illi jagħmel minn kollox biex iwassal l-imħabba ta' Alla għall-oħrajn ta' madwaru. U wieħed mill-mottos jagħmel tajjeb illi nużawh għaliex qegħdin fil-kuntest anke ta' skola hija jekk tista' oqgħod tajjeb. U din hija dak li aħna nistgħu nieħdu bħala motto fil-ħajja tagħna fil-preżenza ta' Alla. Meta nkun konxju ta' dak li qiegħed nagħmel ninaqat mar-rieda ta' Alla. Għadrabi li m'għamilniex hekk nitolbu maħfra lil Alla. Nistqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni btħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallej dmirijieti. Ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, il-anġi u l-qaddesin kollha u lilkom ħuti biex itolbu għalija il-mulej Alla tagħna u jħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubiet tagħna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla, inti dejjem u f'kull żmien tolli l-qaddejja fidili tiegħek fil-glorja tal-qaddisin. Fit-tiba tiegħek għatina illi aħna nitħeġġu b'dak in-nar tal-Ispiritu s-Santu illi tbieħ tkebsed b'mod tal-għaġeb il-qalb ta' San Filippu Neri. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu s-Santu Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Amen. F'dak iż-żmien, Pawlu ħalla Ateni u mar Korintu. Hemm sab wieħed ludi minn Pontu, jismu Akwila, li kien għadu kemm wasal mill-Italja ma' martu Priscilla, għax l-Imperatur Klawdju kien ordna biex il-lud kollha jitilqu minn Ruma. Pawlu mar għandhom u billi kellu l-istess sena tagħhom qatt jaħdem magħhom. Is-sena tagħhom kienet li jagħmlu t-tinet. Kull nhar ta' Sibt kien imur jiddiskuti fis-sinagoga u jfittex li jipperswadi lil-Lut u l-Griegi. Meta Sila u Timotju waslu mill-Maċedonja, Pawlu ta' ruħu kollu kemmu għax-xandir tal-kelma u kien jixed lil-Lut li Ġesu huwa l-Messija.
Iżda huma waqfulu u bdew jidawlu. U għalhekk Pawlu farfar ħwejġu għalilhom: Intom taħtu għat-telfin tagħkom, jien m'għandix ħtija, min issa l-qudiem se ngħaddi għalant il-pagani. Imbagħad telaq minn hemm u marant wieħed jismu Titu Ġustu li kien iqim lill-Alla u li daru kienet ma' ġenb is-sinagoga. Krispu, il-kap tas-sinagoga u l-familja tiegħu kollha emmnu fil-mulej u ħafna mill-Korintin li kienu jisimgħu lil Pawlu emmnu huma wkoll u tamdu. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Il-mulej għarraf is-salvazzjoni tiegħu lill-ġnus. Flimkien, il-mulej għarraf is-salvazzjoni tiegħu lill-ġnus. Għannu lill-mulej għanja ġdida, għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibitlu r-rebħa l-eminija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu. Flimkien, il-mulej għarraf is-salvazzjoni tiegħu lill-ġnus. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu, fajnejn il-ġnus wera l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Flimkien, il-mulej għarraf is-salvazzjoni tiegħu lill-ġnus. L-art kollha minn tarf għal ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lill-mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Flimkien, il-mulej għarraf is-salvazzjoni tiegħu lill-ġnus. Ma nħallikomx il-tima, jgħid il-mulej, nerġa' niġi għandkom u qalbkom tifraħ. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan, glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Ftit ieħor u ma tarawniex aktar, imbagħad ftit ieħor u terġgħu tarawni. Għalhekk xi wħud mid-dixxipli tiegħu bdew jgħidu bejniethom: Xi fisser dan il qiegħed jgħid? Ftit ieħor u ma tarawniex aktar, imbagħad ftit ieħor u terġgħu tarawni, u li jiena sejjer għand il-missier. Għalhekk qalulu: X'inhu dan il-ftit ieħor illi qiegħed tgħid? Ma nafux xi jrid jgħid. Ġesu għaraf illi xtaqu jistaqsuh, għalhekk qalilhom: Qegħdin tistaqsu lil xulxin fuq dak li jett. Ftit ieħor u ma tarawniex aktar, imbagħad ftit ieħor u terġgħu tarawni. Tassew ngħidilkom, intom għad tibku u tingħu, iżda d-dinja għad tifraħ għax għad iġġarbu n-niket, imma n-niket tagħkom għad jitbiddel fena. Il-kelma tal-mulej. L-ewwel qari poġġilna qudiemna din is-sitwazzjoni fejn dawn in-nies kellhom jispiċċaw jitilqu minn fejn joqogħdu minħabba illi huma insara, minħabba illi jemmnu fi Kristu. U Pawlu imur isibhom għandu l-istess sena tagħhom illi jagħmlu it-tienet u flimkien hemmhekk jgħixu l-esperjenza ta' Ġesu. Imma kif għedt fil-bidu, illum il-Knisja qiegħda tagħmel ukoll it-tifkira ta' San Filippu Neri, illi qiegħed jgħix fi żmien fl-Italja fejn hemm dan it-tħarbit ukoll. Id-dinja qiegħda tfittex
l-erf tad-dinja illi ma fih xejn ħażin fih innifsu, imma tfittex ukoll id-baħrit tal-ġisem illi tieħu gost, tixxalan. L-effett negattiv huwa illi tinsa il-preżenza ta' Alla. U San Filippo Neri illi jinżel f'Ruma fl-1534 isib Ruma imfarka spiritwalment. U jipprova bil-mod ta' kif iġipruħu maż-żgħażagħ, bil-mod ta' kif iġipruħu man-nies ta' dak iż-żmien, joħloq din il-kuxjenza favur dak illi hu ta' Alla. Fi żmien illi l-Knisja kienet għaddejja minn mistoqsijiet kbar minħabba ix-xizma illi kien hemm anke tal-Protestantiżmu. Hemm ħafna mistoqsijiet jekk pereżempju Alla hux veru jeżisti fl-Ewkaristija. Hemm mistoqsijiet fuq il-preżenza reali ta' Ġesu. U hawnhekk San Filippo Neri idaħħal ukoll ix-xewqa għal l-adorazzjoni dik li bil-Malti insibuha tal-kwaranturi. 40 siegħa adorazzjoni wara xulxin għal preżenza ta' Alla. Minn fejn iġib il-qawwa tiegħu? U din hija waħda mill-talimiet li aħna rridu nieħdu magħna anke fil-mument fejn aħna nispiċċaw qed naqtaw qalbna. Jinżel għat-talb tiegħu fil-katakombi fejn l-insara tal-bidu ifittxu l-eruq tal-fidi tagħhom. U dan jieħu l-ispirazzjoni, jieħu s-sors tiegħu minn dawn il-postijiet. U hemmhekk ikollu esperjenza illi forsi ħafna minna nifqu fuq din biss imma ma narawx xi tfisser, illi nar mis-sema jinżel u dan il-qaddis iħoss dan in-nar ġo fih u jgħid ma niflaħx iktar kbir wisq għalija biex inġorru. Imma xi tfisser din? Jekk jiena nfittex il-preżenza ta' Alla fil-ħajja tiegħi, jekk jiena nfittex illi nagħmel ir-rieda ta' Alla fil-ħajja tiegħi, Alla ħajispirani bil-mod ta' kif jiena nġib ruħi mal-oħrajn. Waħda mill-affarijiet li kienu jgħidu hija li dawk li kienu jkunu mtaqla fil-preżenza tiegħu kienu jistrieħu. Għaliex jekk jiena nġorr il-preżenza ta' Alla miegħi, anke jekk hemm qalb imtaqla madwari, din il-preżenza tinħass. Il-Alla nieħdu u jgħin lil dawk illi huma mtaqlin. Mela m'għandix għalfejn naqta' qalbi għaliex jiena mġarrab ħabba l-fidi tiegħi. M'għandix għalfejn naqta' qalbi għaliex kif jgħid Ġesu id-dinja ħaddur kontrija. Imma għandi nfittex is-sors tal-imħabba tiegħi miegħu fil-preżenza tiegħu fl-Ewkaristija. U dan is-sors għandu mbagħad ikun mezz ta' kif Alla jista' jasal għand l-oħrajn illi huma mtaqlin. Jalla l-mulej jagħtina din l-esperjenza illi aħna inwasluh għand l-oħrajn illi huma imtaqlin.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħir, nitolbuk biex fuq l-eżempju ta' San Filippo Neri nagħtu ruħna dejjem u bil-ferħ għall glorja ta' ismek u għas-servizz tal-proxmu bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna il fuq, niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna illi dejjem u kull imkien inroddulek il-ħajr bi Kristu Sidna. Għaliex biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Filippo Neri, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmilek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u mal-qaddisin kollha intennulek innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewiet. Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħajl ħobs, ratt il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol għalik laħa il-kalċi, reġa' ratt il-ħajr taħ lid-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-feħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek il-ħajra li xoxbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu illi l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza l-Om ta' Alla Marija, ma' żewġa San Ġosepp, mal-Apostlu mal-qaddisin kollha illi jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġuħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ew induru lejn Missierna tas-sema u nitolbuh it-talba li tagħmel naħwa ta' xulxin. Missierna illi inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun tritin kif is-sema hekk hawn fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni agħtina fit-tieba u l-ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim u nagħtikom islim tiegħi la tħarisx lejn dnubiet iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek.
Għatija stimu laqda li inti trid fi inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-Missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja dal-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni miħtieti kollha minn kull ħażen, żommni dejjem fidili l-mandamenti tiegħek u tħallina qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok biex itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi iżda ħnina kbira tiegħek kun il-fejqan u l-ħarsien ta' ruħi u ġismi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla. Dan hu dak li jneħħi dnub tad-dinja. Ħenjin aħna l-koll li mistiedna l din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda jgħid biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Tmajtna mulej bil-għaxqa tas-semam, nitolbuk biex bħal San Filippu Neri dejjem nixtiequ dan l-ikel illi bih ngħixu tassew bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom u jberikna Alla li jista' kollox
il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Naslu fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum il-Knisja tas-Seminarju f'Tal-Virtu. Infakru li min nixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana isma talb tana eħlesejna wieqaf magħna. Glorja l-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma' t-talb tana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfirna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tammet fi xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewit jitqaddes ismek li ġie saltnatek ikun tritin kif is-sema hekk hawn fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-timbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-timbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-timbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-timbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-timbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-timbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek,
imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu s-Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għajna u rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfirna d-nubietna, ħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha speċjalment il-dawk li għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Tieni posta meta Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun nititin kif is-sema hekk hawn fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu s-Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għajna u rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfirna d-nubietna ħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. It-tielet posta meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-semek hawn fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlabalina mtimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Stimalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlabalina mtimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Stimalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlabalina mtimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Stimalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlabalina mtimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Stimalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlabalina mtimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Stimalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlabalina mtimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti jomna, għalik jismat talb tagħna Ġesu li twiret għajna u rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħek firna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwaħ kollha speċjalment il dawk li għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Ir-raba posta meta sidna Ġesu Kristu twilet tbiddel quddiem l-apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titin kif is-semek hawn fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrilna dubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Stimalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlabalina mtimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Stimalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlabalina mtimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Stimalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlabalina mtimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Stimalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlabalina mtimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Stimalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlabalina mtimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Stimalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlabalina mtimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Stimalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlabalina mtimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Stimalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlabalina mtimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Stimalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlabalina mtimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Stimalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlabalina mtimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti jomna, għalik jismat talb tagħna, Ġesu li twiret għajna u rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħek firna d-dubietna ħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titin kif is-semek hawn fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrilna dubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Stimalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlabalina mtimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Stimalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlabalina mtimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Stimalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlabalina mtimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Stimalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek,
Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu s-Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Slima lik Sultana, ta' ħnina ħajja ħelwa u ta' matana. Slima lik li ngħidu għaliex aħna trufnati u li teba. Li l qed ngħidu aħna u nikbu norfej dan għal-witt ta' dmu. Eja mel-avukata tagħna dawwalejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan trufnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina opija u ħelwa u Verġni Marija. Skont l-intenzjoni u għal-bżonnijiet tal-Papa. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema hekk hawn fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, qafrilna d-dubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la daħannix f'tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu s-Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom, jistrieħu fis-sliem. Ammen. Mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qajt talb tagħna, Kristu l-qattalb tagħna, Missier Etern Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħniena, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tisħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu s-Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Avorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rabta l-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraġġ tal-migranti, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddissin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju imqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina,
ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ħenna lina. Itlob għalina għaddisa u malla Biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qieħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Ġosepp. Slimalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Ħaqranna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Rocco, Itlob għalina. San Paul Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falson, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-għalina. Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu is-Santu Paraklitu, imbierek l-kbira Omm Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbierek San Ġosepp Arus Kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-Anġli u qaddisin kollha tiegħu.